Wara l-esperiment li għamilna bl-iskejjel li diġà fetħu, ċert li se tiġi tajba. Dikjerazzjoni għamel il-Prim Ministru Robert Abela li kkonferma li se jkun qed jesperimenta b'saħħet l-istudenti bil-ftuħ tal-iskejjel li diġà qed iqisu ta' suċċess u li se tiġih tajba żgur. Suċċess kollettiv. Bħalli kieku jisa xi ħaġa tal-gvern. Jekk tiġi ħażina nagħtuha lill-gvern. Jiena ngħid jekk tiġi tajba u se tiġi tajba. Huwa l-obbligu li għandna lejn it-tfal li nassiguraw li naraw li jmorru lura lejn l-iskola. Jew f'dawk l-iskejjel illi fetħu diġà. Ikun wieħed ta' suċċess u ejja nieħdu pjaċir b'dan is-suċċess. Iżda Robert Abela jidher li qed jagħti stampa qarrieqa tas-sitwazzjoni għax il-UPE Voice of the Workers gidbitu meta kkonfermat li hemm student tal-Form 3 fi skola privata f'Pembroke, waħda mill-iskejjel li diġà fetħu, li riżulta pożittiv għal coronavirus. Dan fil-waqt li hemm każi pożittivi fost l-istaff tal-iskejjel tal-Gvern fin-Naxxar, il-Liċew tal-Ħamrun, ta' Zokrija fil-Mosta u ta' Ħaltarxin, ftit jiem qabel ma l-istudenti jirritornaw lura f'dawn l-iskejjel. Abela, f'nofsija intervista jaqra n-noti fuq l-istazzjon Laburissa, ma lissinx kelma waħda dwar l-edukazzjoni, għal daqstant, meta mistoqsi jekk jista' xi twemmen dwar ftuħ tal-iskejjel wara l-ħerba fid-djar tal-anzjani, għalli fil-waqt li ma jistax jifhem dan id-dubju tal-ġenituri, jagħtihom il-kuraġġ. Jiena nagħmel kuraġġ lill-ġenituri kollha u fiduċjuż li jkollna esperjenza pożittiva wkoll fiċ-ċirkostanzi. Robert Abela kien iwieġeb il-mistoqsijiet ta' Net News waqt il-ftuħ tal-iskola primarja tal-Qawra, skola li l-Gvern wiegħed li jiftaħha 3 snin ilu, iżda l-tfal ta' San Pawl il-Baħar baqgħu mċaħdin minnha. Waqt it-tnedija saru diskorsi minn Owen Bonnici u Frank Fabri biftaħira l-iskejjel tal-Imsida u tar-Raba Tawdex li wkoll ilhom jiġu mwieda mill-Partit Laburista għal diversi snin. Iżda dwar dan, il-Prim Ministru jipprova jnaqqas il-gravità tal-istennija. X'inhu l-pjan għal-ftuħ ta' skejjel ġodda? In-nisa l-Qawra ilhom jistennew snin u anke n-nisa l-Imsida u tar-Raba. Ġifieri hemm xi skejjel ġodda ppjanati pri. Ejja ma npoġġuwix li nifhem li kien hemm stennija. Sa dan it-tant, fi sqarrija tal-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni, Clyde Pooley, il-Partit Nazzjonalista laqab sodisfazzjoni il-ftuħ tal-iskola tal-Qawra li tista' titgawda mit-tfal wara 5 snin ta' wedid laburisti u 3 snin mis-suppost lestija.